Issa, fil-festa, ftakru kienet il-festa tal-Eid, fil-festa il-gvernatur kien dorri jeħles priġunier wieħed lil-folla, min kienu jkunu ridu. U kellhom dak iż-żmien priġunier notorju jismu Ġesu Barabba. Għalhekk, kif kienu mlaqqajn Pilatu għalilhom lil min tridu nħelsilkom, lil Ġesu Barabba jew lil Ġesu imsejjaħ Kristu. Għax kien jaf li maħabba lejra kienu telqulu fidejh. Waqt li kien bil-qiegħda fuq it-tribuna martu batet tgħidlu ħa jkollok x'taqsam xejn ma' dak il-ġust għax batejt ħafna illum bħolma minħabba fih. Imma is-sommi saċerdoti u l-anzjani pperswadew lil folol sabiex jissupplikaw għal Barabba u jeqirdu l-Ġesu. Imma l-gvernatur wieġeb qalilhom lil min tridu minnhom it-tnejn li nħelsilkom. Huma qalu lil Barabba. Qatt sofrejt xi inġustizzja m'intix waħdek. Kollha kemm aħna xi ftit jew wisq xi darba oħra ningidmu. Ikun hemm dak il-ġagbin li jagħtina gambetta u nħossuha u mhux faċli li tinsija vera. Il-dinja tagħna fl-ordni preżenti tal-lum hija mimlija, mfawra bl-inġustizzji kuljum u kullum kien. Forsi nistgħu nsemmu il-każ ta' Nelson Mandela, ħafna minnkom forsi semgħu bih dan il-politiku attivist tal-Afrika t'isfel, illi għax ħadem favur is-suwed u nnifsu kien iswed. Laqqat 27 sena ħabs. Ħalli mbagħad aktar tard sar l-ewwel president president iswed tal-Afrika t'isfel u wkoll taw il-Premju Nobel. Però hija ġustizzja kattiva mihawx vera li qed jipprova jagħmel is-sewwa u jiġġieled tad-drittijiet ta' nies bħal bqija u jaqlaħa fuq rasu. Nistgħu nsemmu ħafna u forsi tistgħu tirrakkontaw l-inġustizzji li sofrejtu intom ukoll. Però ebda inġustizzja ma tikkompara mal-inġustizzja li hawnhekk twettqet kontra Ġesu ta' Nazaret. L-inġustizzja aktar gravi minn hekk ma nistgħux nimmaġinaw u laqqas jeżistu. Illi għandek brigant perfidu illi huwa preferut minn Ġesu il-perfett. Ġesu il-perfett. L-uniku bniedem illi mexa fuq dil-art tagħna u qatt ma żbalja bl-iċka mod huwa mwarrab biex minfloku jinħeles dan l-irvellatur bibiet iddeskrivih bħala ħallil notorju. Ġifieri kien famuż għal kemm kien ħażin bħal Hitler pereżempju. Tifhem. Beethoven famuż għal mużika sabiħa li kiteb. Imma xi ħadd li huwa famuż għal raġuni ħażina nsejħulu notorju. U dana Barabba propjament huwa dak it-tip ta' bniedem ħallil li qatta ħajtu jagħmel id-deni u l-ħsara lil ħadd ieħor. Dan huwa episodju hawnhekk huwa qisu tieqa miftuħa għalina biex nosservaw l-ewwel nett id-depravità jew il-ħażen tagħna nfusna. U fuq dan l-isfond naraw il-ġmiel tal-pjan etern t'Alla jiżvolġi qudiemna. U ċoe li Ġesu ikun ikkundannat għandna u għandna il-pjan redentiv t'Alla illi qiegħed iseħħ minkejja il-ħażen u l-inġustizzja umana. Matul il-messaġġ tiegħi se nikkonċentraw fuq erba' affarijiet. L-ewwel Barabba, mbagħad Pilatu, mbagħad il-folla u fl-aħħar ovvjament Ġesu Kristu. Barabba huwa qisu l-rappreżentant tagħna l-midinbin. Qisu qed jirrappreżentana. Għandek hawnhekk l-ar estremità, għandek priġunier li huwa ribellus li għamel rewwixta fil-belt, omicida, ġifieri qatel, ħalli ġibidejh, u frattant il-folla b'mod irraġonevoli kontra kull mistennija tiddomanda illi hu jkun rilaxxjat.
jekk hu ħajkun meħlus mill-ħabs, dan hemm ċans li jiġi joqtlok. U frattant in-nies bla raġuni jiddomandaw li dan Barabba jkun rilaxxjat. Barabba mhuwiex figura iżolata. Bir-raġun li evangelisti isemmu tal-episodju għaliex Barabba huwa l-ambaxxatur tagħna lkoll. Ġifieri jekk ikollna aħna ħanajdu ħansibu l-ħajja fuq pjanet oħra u nibagħtu ambaxxatur biex jirrappreżentana biex jintroduċina ma' din ir-razza ġdida ta' nies li ma nemmix li teżisti ma qegħdin nivvintaw tajjeb. Jekk nibagħtu l-Barabba nkunu bagħtna lil xi ħadd illi jirrappreżentana tajjeb. Forsi tgħid imma jien mhix ħażin daqs Barabba, imma ħażin bħalu. Ħażin bħalu. Tifhem, il-liġi tiksirha ftit jew ħafna xorta ksirta. U allura xorta inti trasgressur tal-liġi. Salamun jgħidilna ċertament m'hemm ebda persuna ġusta fuq l-art illi tagħmel is-sewwa u qatt ma titneb. Għamel dikjarazzjoni netta bħal din tinkwetak fil-Bibja illi dak u l-oħra u jien irvellatur bħal Barabba kontra Alla li ħalaqni. Dik hija xi ħaġa li għandna nkunu konċernati dwarha il għaliex il-kol kemm aħna il-liġi tal-Alla żebla ħnija u tfajnija taħt saqajna. U allura qegħdin bl-armi merfuqa kontra Alla li tagħna l-ħajja. Hija sitwazzjoni skabruża, sitwazzjoni tal-biża' ikolli ngħid. Illi irrelevanti kemm dnibt u ksirt il-liġi tal-Alla. Jekk sirta, inti ninsab taħt kundanna. Aħna xewwiexa kontra Alla. Is-sabiħa hi illi nilagħbuha tal-innoċenti. U npeġġu li nafusna bħala sbieħ. Illi xi ħaġa ovvjament kontra kull realtà. U Ġwanni l-Apostlu infatti jgħid illi jekk aħna nikklejmjaw illi m'għandniex dnub qegħdin ningannaw lil nafusna u l-verità mhix fina. Għalfejn taħsbu l-qala di l-Apostlu Ġwanni għax jaf li hekk nagħmlu. Ħafna drabi nippruvaw neħbew wara subajna, nippruvaw nattu il-ħażen tagħna, waħlu f'ħaddieħor u ngħidu ma kienx daqshekk serja u dal-affarijiet kollha. U Ġwanni jgħidilna jekk nagħmlu hekk inkunu qegħdin inqarqu bina nfusna u l-verità mhix fina. Le, il-Bibja tisħaq. Proverbju 20 pereżempju tgħidilna min kapaċi jgħid għamilt qalbi pura jien nadif minn dnubi. Min kapaċi. Dan huwa l-każ ta' meta kien hemm dawn il-Fariżej li lesti biex iħaġġru lill-adultera u Ġesu qal qatt minnkom ma għamel dnub u għadbilha hu l-ewwel ħaġra. Qed tifhem u kulħadd silek il-barra bil-moħbi. Għaliex nafu fil-kuxjenza tagħna diffiċli nammettuha u diffiċli noħduha bis-serjetà għaliex l-għadwa il-fatt li aħna kontra Alla min-natura tagħna. Qed tifhem mhijiex xi ħaġa illi wieħed jammettija mingħajr l-assistenza tal-grazzja tal-Alla. M'aħniex kapaċi. U Ġesu jgħid illi l-qagħda tagħna mhix xi ħaġa esterna imma ġejja mill-qalb, in-natura tagħna. Isimgħu kif jitkellem f'Marku 7 fejn jgħid illi minn ġewwa mill-qalb tal-bniedem joħorġu l-ħsibiet il-ħżiena, iż-żena, is-ser, il-qtil, l-adulterji, ir-rejbiet, malizzja, brikkunaġni, sensualità, lajn ħażina ġifieri lejra, l-kalunjar li tħammeċ isem ħaddieħor, l-arroganza, l-bluqa, dawn il-ħwejjeġ kollha joħorġu minn ġewwa u l-bniedem iniġsuh jagħmluh maħmuġ. Dik hija l-għada tagħna. Għalhekk qed ngħidilkom illi Barabba hawnhekk jirrappreżentana. Issa. Dan huwa ħsieb vera provokattiv jekk ikollna nikkonsidraw sewwa. Pilatu b'mod dirett
li l-folla jindirizza u jgħid ara mela għandi żewġ ħatjin. Tajjeb, Ġesu Barabba u Ġesu imsejjaħ Kristu. Lil min tridu li nitilqilkom. Ironija hija vera toħloq kontrast qawwi illi Barabba ismu kien Ġesu. L-isem Ġesu kien komuni dak iż-żmien. Għana Ġesu Barabba tfisser ibn il-missier. U Ġesu huwa wkoll ibn il-missier. Wow! Entaraw. U Pilatu qed joffrilhom għandkom għażla il-min tridu. Il-dak li huwa qattil jew il-dak li huwa l-qawmien u l-ħajja. Il-dak li huwa banafak u priġunier jew il-dak li huwa l-ħellies mill-kalzri u mill-ħabs tad-dnub. Il-min tridu il-ħalliel jew id-donatur ta' kull qotja tajba is-sema. F'kelma waħda il-min tridu salvatur fals għax prova isalva lil Barabba bil-vjolenza u bil-qtil u bil-rvellijiet bil-ħoda kontra r-Rumani. Salvazzjoni ta' politika bid-dnewwa. Mill-banda l-oħra hemm salvatur ieħor. Dak illi s-Samaritani sejħulu is-salvatur tad-dinja. Is-salvatur tad-dinja. Dan huwa mument drammatiku. Il-folla għandha qudiema dil-għażla. U hawn jidher il-font il-ħmieġ li hemm mistur fejn għall-bnedmin illi min nażlu il-wieħed ħażin bħalna. Il-wieħed ħażin bħalna. Il-folla dakinhar ċaħditu, però isimgħu għadi. Ġesu miċħud dakinhar biex illum int tista' tilqgħu f'qalbek. Biex illum int tista' tirċevih bħala salvatur personali tiegħek. Nitkellmu ftit issa fuq Pilatu il-ġudikant, ħanidwek l-imħallef illi inġib qudiemu dan il-każ, u f'Pilatu naraw naħseb jiena ritratt ta' kompromess morali. Pilatu ma għamilx xogħlu sew, beża jagħmel xogħlu sew, il għaliex f'moħħu kont jara jkun il-konsegwenzi. Jekk jiena naqta sentenza ġusta f'dan il-każ, għatem dik il-pressjoni li kien fuqu, meta ngħidu kompromess morali, ġifieri inti tagħmel ħażen għax taħseb li jekk hemm bżonn biex tgħaddi għalixxa. Il-famuża gidba l-bżonn. Dak huwa kompromess morali. Il-liġi tgħidilna la tikdibx. Mela. Pilatu huwa ritratt ta' kompromess morali illi l-għonet martu wissietu bagħtet tajlu messaġġ. ħa ma jkollok xejn x'taqsam ma dak il-bniedem ġust għax sofrejt ħafna bħolma minħabba fih tal-lejl. Pilatu nnifsu kien jaf dwar l-innoċenza ta' Ġesu u Pilatu nnifsu kien jaf illi l-motiv għal arrestaw u ġabuh qudiemu għax kienu jgħiru għalih. Kienu qegħdin jissuspettaw li Ġesu bil-popolarità tiegħu kien se għalfathom il-barra ma jibqgħux fil-pożizzjoni ta' prominenza u tmexxija tal-poplu Ludi u allura il-Pilatu hawnhekk f'dan il-każ minħabba ħajdu hekk espedjenza politika għax hekk jaqbel. Għax hekk jaqbel. Tifhem, il-kwistjoni hija illi sew jekk inti f'pożizzjoni ta' tmexxija kif ukoll jekk m'intix il-każ dejjem hu li inti titgħamel is-sewwa kollu xeħli fis-sewwa. Pilatu għal dakinhar warra bir-rettitudni u s-sens ta' ġustizzja kien obbligat illi wettaqa, però baqa lura. Kompromess morali. Pilatu juri din il-tendenza fina illi nevitaw veritajiet jew realtà ibsa. Meta r-realtà hija ibsa, ħafna drabi aħna
nitlu fi sqaq jew nisvijaw biex nippruvaw niskapulaw, nippruvaw nevitawha. Realtà ibsa illi meta nispiċċaw allura mbagħad nagħtu priorità lill-kumdità tagħna, ma rridx insofri, ma rridx inlaqqata fuq rasi, aktarx milli tkun konvint bis-sewwa u bil-verità. Kemm hemm fina din il-tendenza li aħna nikkompromettu l-verità biex ninoġbu man-nies. Tikkonoxxija fik din il-tentazzjoni li biex tinoġob ma' ħadd ieħor ħanipprova naqa' l-livell tiegħu. Flok insabtu saqajna mal-artu nisqu is-sewwa wa sewwa. U l-ħażin huwa dejjem ħażin, nibdew nillapazzaw, nibdew naraw kif nistgħu nirranġaw biex ma jkunx għalfejn naħallsu prezzoli. Għalfejn nagħmlu hekk? Għaliex m'hemmx fina daqs kemm suppost dik il-biża' t'Alla. Il-biża' t'Alla hija l-bidu tal-erf, il-biża' t'Alla il-ħaġa rimarkevoli, il-ħaġa impressjonanti dwar il-biża' t'Alla din meta nibżgħu minnu ma nibżgħu minn xejn aktar. U ma nibżgħu minn ħadd aktar. Jekk inti tibża' minn Alla, inti determinat li tonorah u tobdih jiġri x'jiġri. Però jekk m'għandekx il-biża' t'Alla, tispiċċa tibża' u tintimida ruħek minn kollox u minn kulħadd. U Pilatu ovvjament bħala gvernatur Ruman li kien pagan faċilment ġab ruħu hekk. Imbagħad għandna l-folla tal-Lut inkesksa mill-mexxejja tagħhom, mexxejja korrotti, illi l-folla hawnhekk naħseb hija riflessjoni ta' dnub kollettiv, dnub illi il-koll kemm aħna nagħmluh għax ninsabu mexxin f'din il-ħammiela, f'dan il-kurrent, u ma nqgħodx ngħidu illi rrid nieħu deċiżjoni bil-għaqal. Inġibu ruħna bħannax ta' bentu. Għax wieħed qabeż minn fuq is-sura l-isfel, l-oħra jaqbżu wkoll. Mingħajr ħsieb, mingħajr ma tqis il-konsegwenzi, il-folla hawnhekk tiżvela jew turina isa l-umanità kemm tippreferi d-dnub aktarx mill-grazzja divina. Ġesu qiegħed qudiemhom jafu x'għamel, kemm fejjaq nies lebrużi, omja, torox, għajm nies mill-mewt, għallem il-verità, għallem il-modja tal-imħabba, u jippreferu il-kontra. Tgħidli għaliex ħanżir iħobb it-tajn u l-ħmieġ. Għaliex? Għax hija n-natura tiegħu. Vera? Ara ħaruf ma jagħmilx hekk. Imma ħanżir iħobbu l-ħmieġ. Iħobb jitmiegħek fil-ħmieġ. U dik hija il-folla, dik hija aħna apparti mill-grazzja tagħna. L-isfida qawwija għalija għalik għal kulħadd illi tmur kontra kurrent, mhux faċli tmur kontra kurrent. Jekk l-għajta hija neħilsu l-Barabba u nikkundannaw il-Ġesu, huwa faċli ħafna illi mmorru ma dik l-għajta. L-opinjoni pubblika, vera? Kemm għandha ħabta illi għax ħadd ieħor hekk jaħsibha aħna naħsbuha bħalu. Mentri il-disċiplu ta' Ġesu illi jsegwih fedelment irid ikun lest illi iwarrab mill-modijiet wiesa tad-dinja illi jevithom. Id-disċiplu ta' Ġesu biex verament ikun ta' kwalità irid jaraf illi jgħid naf minix ħankun popolari, ħankun f'minoranza meta nsegwi l-Ġesu mela lest nagħmilha. Lest illi nagħmilha. Dija xi ħaġa li forsi nies li jkunu għadhom kif konvertew u allura jridu jaraw issa l-ħbieb x'għamel bihom, il-familja u jibdew
jillapazzaw, jibdew meta Ġesu qal li jekk wieħed iħobb il-missiju l-ommu aktar minni mhux denju tiegħi. Taraw il-fatt kemm aħna imsejħin biex nirreżistu l-opinjoni pubblika u nirreżistu il-blieba fina illi nażlu triq il-faċli aktarx mill-triq is-sewwa. Imbagħad irridu ovvjament nikkonsidraw lil Ġesu. Ġesu illi hawnhekk jidher bħala s-sostitut volontarju. Huwa wieħed li għalkemm huwa innoċenti mietu u fl-istess ħin Barabba nħeles. Għax kien ikkundannatu Barabba ħareġ mill-ħabs. Ġesu jibqa' sieket mingħajr ma jirreżisti u lest li jaċċetta il-partita inġusta. Exchange imma kienx ġusta xejn. Vera? Ġesu sta tagħmel difiża brillanti tal-innoċenza tiegħu, imma baqa' sieket ma għamilx. Immaġina kelli taħdem ġo uffiċċju bħala skrivan u tidħol fil-ħin u toħroġ fil-ħin u break ta' nofsija ma ġġebdux għasija. U għat ħin ta' xogħol. Mhux telefonat id-dar u ġib ix-xogħol tiegħek mid-dar u tagħmlu bil-moħħbi fl-uffiċċju, imma xogħolok tagħmlu sewwa bil-għaqal, onestament u sinċerament. Okay? Ma hemm il-kollega tiegħek Fredu illi dejjem jidħol nofsija tard, inkollu jallarga, imur faċenda l-awlin, jitlaq nofsija kmieni. U darba il-prinċipali se jkun fl-uffiċċju jgħidilkom ara l-management iddeċida li għandna promotion. U wara li konsidrajt kollox jiena bħala prinċipal tagħkom, iddeċidejt li l-promozzjoni għatija lilek. Fredu. Kif tħossok? U dak huwa Ġesu illi bataw minkejja li ma kellux għalfejn ma wek naraw id-dinja rrieda tal-missier fl-aħħar mill-aħħar. Ir-rieda tal-missier illi oġbu jisħqu, mhux kliemi, iżajja għalek. Il-mulej oġbu jisħqu għaliex biex jagħmel tpattija għal dnubietna. Mhux biss ħad dnubiet tal-poplu tiegħu fuq innifsu, imma wkoll il-fidili kollha huma akkreditati bil-ġustizzja tiegħu, akkreditati bis-sewwa tiegħu. Meta akkreditati ġifieri jekk inti xtajt pjanta u ngħidlek kemm hi 20 euro. Ngħidlek issa jiena ħanikkreditalek 20 euro fil-kont tar-Revolut tiegħek. Tajjeb, mela dik l-20 euro li kienet tiegħi malli nafas il-buttuna tidħol fil-kont tiegħek. Dik ngħidula ġiet kreditata. Okay? Inti tajt il-pjanta, jiena tajtek il-ħlas, fair deal, kulħadd kuntent. Ma hawnhekk it-partita hija illi Ġesu fuqu il-ħażen tagħna biex jagħtina s-sewwa tiegħu. U allura bħala Kristjani dik ukoll insaqsik kif in il-qagħda tiegħek quddiem Alla? Xi tweġibni? Kieku jiena nwieġbek il-qagħda tiegħek quddiem Alla hija eċċellenti u ma jistax tkun aħjar. Għaliex? Għax naf u nemmen li Alla jarani ġustifikat. Alla iqisni li jiena perfett qudiemu għax ikkreditali il-ġustizzja ta' Kristu. Libbisni bil-perfezzjoni ta' Kristu. Jekk ma nix kapaċi ngħiduha dik, ħankunu dejjem ċaqlambuta, ma nafux fejn ninsabu. Inkunu qegħdin naħarsu lejn nfusna li t-tjubija tagħna nfusna li qatt ma tista' tkun sodisfaċenti, qatt. Il-fiduċja tagħna tistrieħ f'Ġesu illi tabba biħżunitna u minflok ikkreditalna il-ħajja perfetta tiegħu. Id-difensur tagħna.
illi laqa id-daqqa mortali, id-daqqa tal-mewt ħada minn floki biex jifrankali l-mu l-infern, u mux hekk biss, ma hija minni kwalifikata għal-ġenna. Dik hija l-ħidma illi Ġesu unikament kien kapaċi wettaq bil-mewta tiegħu. Il-għaliex, jekk konna niġbru forsi 50 kliem il-qagħda tagħna quddiem Alla hija proprjament din. Hemm it-tfixkil tad-dnub. U l-essenza tad-dnub, id-dnub jkollok taqasru biex tifhem x'inhu d-dnub. Huwa illi l-bniedem ipoġġi lil nnifsu flok Alla. Tiftakruha fil-ġnien tal-Eden x'qalilhom is-serb? Jekk tieklu, jekk tiksru l-kman tal-Alla, turu l-intom kontrih u tieklu mill-frotta tas-siġra, issiru bħala Allat. U l-bniedem toġbu dik il-ħaġa li jkun Alla lih innifsu. Alla lih innifsu. Dik hija l-essenza tad-dnub. Però l-essenza tas-salvazzjoni hija din illi Alla jpoġġi lihu nnifsu flok il-bniedem mitneb. Hekk għamel Ġesu. Ġesu poġġa lihu nnifsu minn flok il-bniedem mitneb. Il-bniedem jisfida lil Alla u jqiegħed lihu nnifsu fejn Alla biss jixtaqlu li jkun. Fuq it-tron. Is-sit sovran. Alla jissagrifika lihu nnifsu għall-bniedem u jqiegħed lihu nnifsu fejn il-bniedem mitneb biss jixtaqlu li jkun. Fejn jixtaqlu jkun bniedem mitneb? Fuq salib. Fi kliem ieħor fl-abbissi tal-infern. Hemm jixtaq li jkun il-bniedem mitneb kontra Alla. Intaraw it-partita bħalma jispjega l-Apostu Pietru fejn jgħidilna li Ġesu wkoll bata d-nubiet darba għal dejjem il-ġust minn flok l-inġusti. U x'inhu r-riżultat? Biex iressaqna lejn Alla. Aħna imresqin, aħna sa viċin, m'għadniex frustieri u orba u barranin imma nista l-istess belt mal-qaddisin u tad-dar tal-Alla. Dik hija l-istatus tagħna. Għalhekk jiena kapaċi ngħid u kull Kristjan kapaċi jgħid il-qagħda tiegħi ma' Alla hija waħda eċċellenti. Hija waħda eċċellenti, rikonċiljat, mifdi bid-dem tal-ħaruf. B'dan nafu x'in il-mħabba illi Ġesu ċeda ħajtu għalina. Għan-nom tagħna. Għan-nom tagħna. Din hija partita l-kbira illi hija biex ngħidu hekk ċentrali fil-messaġġ tal-Evanġelju biex napprezzaw ta' bilħaq il-xseħ fuq il-Kalvarju hawnhekk għaddejjin il-ġrajja storika u għandna bżonna dik il-ġrajja storika biex nkunu konvinti li dawn ħwejjeġ ta' bilħaq ġraw. Imma x'inhi l-ispjega x'ġara dakinhar? Well, hawnhekk qegħdin narawha b'mod grafiku ħafna. Barabba l-ħati jifranka, Ġesu l-innoċenti jikola. Tajdu li inġustizja kbira. Iva għalhekk m'għandniex għalfejn naħduha bi kbira meta n-nies jagħmluna inġustizzja. L-ikbar inġustizzja. Alla waqqaha fuq innifsu. Fuq innifsu. Ġesu ġustizzjat u fl-istess ħin Barabba huwa meħlus. Stampa sabiħa ħafna ta' tpattija sostituzzjonarja. Tpattija wieħed fuq il-flok ieħor. Wieħed jaġixxi għan-nom tal-ieħor u għall-ġid ta' ħaddieħor. Din hija parabola ħajja biex ngħidula hekk. Ġesu jassumi l-ħtija ta' Barabba u Barabba allura li huwa ħati jiġi rilaxxjat. U dik hija l-qagħda ta' kull Kristjan, ta' kull individwu illi l-ħarsa ta' ruħu hija waħda f'Ġesu Kristu, illi qed jafda fih, illi huwa rilaxxjat, huwa illiberat mill-ħtija, Għalhekk issa m'hemm ebda kundanna għal dawk li huma fi Kristu Ġesu. Meta kont żgħir kont abbati fil-Knisja ta' San Franġisk Rabat Għawdex, kien Trenjani ħija Toni, u Patri Gwardjan biex jipremjana kultant.
Daqqa jixtrina pasti. U daqqa jgħidilna għandi slides, għandi set slides ġodda. Għatew kien l-għana u jirrina l-slides. Darba kellu dan il-set ta' slides fuq Massimiliano Kolbe. Patri Pollak Agostinjan illi fi żmien nazisti ġie arrestat u tieħed Auschwitz fil-kamp tal-konċentrament. U tafu x'kienu qed jagħmlu dak iż-żmien illi nazisti kienu qegħdin joqtlu sistematikament kemm il-lut kif ukoll nies kontrihom u qodwa minnhom l-uffiċjal Ġermaniż għażel dan il-grupp. Wieħed minnhom kien raġel tal-familja, kellu tfal. U Kolbe kien xinra hekk. Għallu l-uffiċjal għallu jimporta kieku mmut jien minn floku għax huwa raġel tal-familja. Jiena patri. Storja kommoventi ħafna illi baqgħet impressjonata f'moħħi u għandi ċerta ammirazzjoni lejn Massimiliano Kolbe. Llum il-Kattoliċi jarfuh bħala San Massimiliano Kolbe. Illi dana l-uffiċjal aċċetta. U Kolbe kien mixħud ġo kamra ma' nies oħra biex imutu bil-ġuħ, letteralment, bil-ġuħ u bil-ħaġġ. U miet wara 15 wara tant sofferenza immaġinak. Imma dakinhar jingħad wow. Raġel tajjeb jagħti ħajtu minn flok raġel tajjeb ieħor. Għalija Kolbe kien u għadu eroj. L-ironija hi li dak iż-żmien kont għadni tfajjel. Impressjonatni dil-istorja u ma ġinx moħħi li Ġesu Kristu għamel wisq aktar minn hekk. Għaliex meta konna għadna midinbin Kristu miet għalina. X'differenza. U Pawlu jirraġuna jgħid iva, wieħed jista' jasal biex raġel tajjeb imut minn flok raġel tajjeb ieħor. Fir-Rumana 5 qiegħda. Imma l-meravilja qegħdin illi meta konna għadna dajfa, meta konna għadna dewwa Alla, Kristu miet għalina. Alla jesebixxi. Alla jrid jagħmel wirja u difatti jagħmilha dil-wirja tal-imħabba tiegħu. Fil-waqt li konna għadna midinbin Kristu miet għalina. Jekk Kristu miet għalina mela jien mhux ħammut. U fiżikament orrajt, imma Ġesu qal jekk wieħed jemmen fija ma jduqqat il-mewt. Dik il-mewt hija Ġesu qal fl-aħħar jum se nqajjimkom il-koll. U b'ġisem perfett u ma jimraċ u ma jixjiex. Kristu miet għalina. Mela, billi issa ninsabu ġustifikati b'demmu qegħdin tarawha ġustifikati. Avolja personalment ħati, Alla jodni blaħtija. Alla jodni ġust qudiemu. Ninsabu ġustifikati b'demmu bis-sakrifiċċju fuq is-salib. U allura bil-wisq iżjed se nkunu salvati mir-rabja ta' Alla permezz tiegħu. Bil-wisq iżjed jekk Alla diġà tagħna lill-ibnu mhux sejjer isalvana fl-aħħar jum? Romani 8 infatti Pawlu jgħid jekk Alla huwa favur tagħna. Alla huwa favur tagħna, Alla huwa favur tagħna. Diġà urina bid-dikjarar, bil-provi, b'evidenza li Alla favur tagħna. Jekk Alla huwa favur tagħna. Min jista' jkun kontrina? U li ma frankajiex il-lista sibnu. Imma ċedieħ għalina l-koll kif mhux se jagħtina b'xejn ukoll miegħu l-ħwejjeġ kollha. Min se jġib akkuża kontra il-magħżulin tagħna? Min? Min jista' jġib akkuża kontra xi ħadd illi Kristu miet minn floku? Min? Aħna kultant nkunu boloħ u nakkużaw lil nafusna. Jekk Alla liberana, ejju niddeskrivu lil nafusna bħala nies liberati. Għal-libertà Kristu ħelliskom.
Min jista' jġib akkuża kontra l-magħżulin tal-Alla u Alla li ġustifika. Alla diġà għata sentenza favur tagħna. Favur dawk illi jirrikorrew għan Ġesu Kristu sabiex isibu ken u refuġju għandu. Jekk u Alla li ġustifika allura minu dak li jikkundanna? Minu dak li jikkundanna? U għax intaħsibha sew tajt hemm wieħed li jista' jkundannana, Ġesu nnifsu. Ġesu nnifsu. Se takkundanna l-mara adultera vera, se takkundanna u kien jagħmel sewwa. Ma kkundannaħiex. Ma kkundannaħiex. Minu dak li jkundanna? Kristu Ġesu dak li miet u aktar minn hekk wara xuxtat li hu wkoll fuq l-eminja Alla u li qiegħed ukoll jinterċiedi għalina. Jinterċiedi għal niesu, għal dawk illi ħarbu għandu għax jafu li huwa salvatur kompetenti. Din il-ħaġa nistgħu wkoll niddeskrivuha mill-lat ekonomiku ngħidulu hekk. Mill-lat ekonomiku. Jekk impenġu lil nfusna bħala nies f'qajra tal-laba falluti u hekk aħna quddiem Alla. Hekk aħna. U frattant il-Bibja tgħid intom tafu l-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu. Illi fil-li kien sinjur sar fqir, Ġesu ma baqax fil-glorja tal-ġenna. Imma der fostna tarbija dajfa imwielda f'Bethlehem. U għex umli fostna. Mela allura sar fqir biex bil-faqar tiegħu intom issiru sinjuri. Mela l-Kristjan min tal-lab sar biljunarju minħabba Kristu. Dak huwa l-aspett ekonomiku, nistgħu ngħidu wkoll l-aspett iġjeniku. Kollha kemm aħna ħobbu għall-indafa u nippreferuha mill-ħmieġ. Il-kwistjoni hi li moralment aħna maħmuġin quddiem Alla. Ma l-Bibja tagħtina ħafna stampi ta' kif Alla jnaddafna. U waħda minnhom hija f'Zakkarija kapitlu 3 fejn għandek il-qassil bi Ġoswe dakinhar kien. L-anġlu qal lil dawk li kienu qudiemu neħħu l-biesem nitna minn fuq. Dal-qassis il-kbir kien liebes il-biesem nitten. Maħmuġ. Neħħulu. U għallu ara, neħħejt l-inikwità jew il-ħażen tiegħek kien minnek u se nlibsek bil-bis nadif. Diki. Għamek għandek il-Vanġelu. Ġesu ħa l-bies maħmuġ minn fuqna u libbisna bil-bies nadif. U allura minn nies inkallati għamilna notfa xummiema. Minn nies perfidi u pesmi għamilna, għanna bil-Malti ngħidu pupilla. Pupilla. Dan huwa x-xogħol ta' Kristu. U allura l-appell tiegħi hija ilqa' l-istedina li Alla qed ipoġġi quddiemek dalgħodu. X'istedini? Pilatu ħareġ lil Ġesu wara l-flaġellaħ u qalilhom lin-nies araw il-bniedem. U kemm għandna bżonn narawh. Kemm għandna bżonn waħlu l-ħarsa ta' ruħna fuqu, fissa fuqu u niffukaw fuqu ħalli naraw xi preġu qed tara f'Ġesu Kristu. X'eċċellenza qed tara? Tarfu bħala sostitut tiegħek, tarfu bħala dak li bata minn flokok. Tarfu bħala dak illi ħal piena biex int tkun imbirek minn Alla. Tarfu bħala l-avukat tiegħek fil-qorti illi ġġielet il-ġlieda tiegħek u rebbaħielek. Spurgeon jgħidilna intu jien nistgħu faċilment noqogħdu fuq in-naħa ta' Barabba. Lil Alla sraqnielu vilment il-glorja tiegħu. Ġibna ruħna bħala tradituri sedizzjużi kontra l-gvern tas-sema u poġġejna lilna nfusna l-ewwel meta suppost konna kuntenti noqogħdu fit-trapp quddiem il-mulej ma jistux. Ġesu jieħu l-ħtija tagħna u hekk aħna nirċievu l-libertà. Ħa ma ninsew qatt xi swielu biex ġardnu bietna lem, la tal-folla kontrieħ, is-swat, l-imsiemer, il-lanza. Hawn għal-prezz għal-fidwa eterna tagħna. Ħajjistaġeb kull wieħed minna bl-imħabba li kienet kapaċi tissapporti tant qajb u tbatija għal mid-dinbin indenji. Għal min bata
Ġesu għalla dewa tiegħu. Massimiliano Kolbe miet għal ħabib tiegħu. Raġel tajb għal raġel tajb. Ġesu miet għal midinbin indeni. Trid motiv għal ħajtek, trid molla li timbuttak il-qoddim biex verament ħajtek ma tkunx muħlija. Ħares lejn Ġesu. Fissa lejh lajn li tnaddaf. Il-ħalliq illi għex magħna u ħammet saqajh bl-istess trapp bħalma ħamġuha magħna. Minħabba fina. Minħabba fina. Dawn il-motiv, l-aqwa motiv. Il-Alla nistgħu nħobbuh meta narfu mħabbtu lejna. Ħalla tron divin ten fuq. Grazzja ħielsa fir-ruħ id-diet. Li tbattal żamm imħabtu. ċarċar dem mal-għoda miet. Ħniena bla tarf minna maqbut bija llum mitnub mifrut. L-Anja tajt li aħna maqbudin mill-ħniena tal-la maqbudin arrestati minna. Pero kemm ikun pjaċevoli kieku kollha kemm aħna nistgħu ngħidu għallu. Jien maqbud minn din il-ħniena tal-la. Jekk għadek m'intix, għaraf ħtijietek. Għaraf ta' bil-ħaq illi inti bħal Barabba il-ħati. Imma Ġesu huwa s-sostitut tagħna. Għarfu bħala s-sostitut. Għaraf ħtijietek, indem, jiġifieri dur lejn l-istess Salvatur illi jekk tibqa' stinat u ma ddurx lejh għad tiltaqa' miegħu bħala l-imħallef tiegħek. Għad ikun l-imħallef tiegħek. Mela issejħa l-indiema illi l-fiduċja tagħna allura tkun biss Ġesu Kristu, il-ħaruf li jelimina d-dnub. Ta' dak kollha għandek kemm għandek jelimina d-dnub u jżejnek bil-perfezzjoni tiegħu. Immaġinaw il-Ġoswe li bes imnitten naħħewlu ħwejġu issa huwa natif, huwa preżentabbli quddiem Alla. Imbagħad tkun kapaċi tgħid kundanna m'hemmx u ebda twerwir jien tal-feddej ma jifridna xejn. Fik ninsab ħaj Sultan Etern, perfett, qaddis, bla ebda dejn. Nersaq qalbien ma' tron divin għas-sit tifħir għax miegħi kien u għadu ħanin. Amen.